Mela jselmilkom u jagħtikom merħba l-episodju 107 mis-sensiela botta u risposta. Llum għandna programm oħra minn li żbajda, diversi interventi qabel xejn l-ewwel ħaġa nsellem il-Roberto De Brincat li huwa il-bnina li se jkun qed jassistina għandi l-ewwel parti. Roberto nsellim lek. Roberto? Nsellimlek Antonello, nsellem il-bittana li għanna magħna u daw kollha iseguna bħal ta' kull ġimgħa. Mela, matul il-programm tal-lum sejrin inkunu wkoll qegħdin nagħmlu interventi minn ġewwa is-Sarin Stadium fejn bħalissa hemm għaddejja l-logħba mill-kampjonat amatorjali. Tnejn BOV kampjonat amatorjali tnejn bejn Rabat Ajax u it-tim ta' Għaxa. Bħalissa fis-Sarin Stadium għandna lil Joseph Magri li qed jassisti għal din il-logħba. Joseph, nsellim lek qabel xejn u fidejk biex ittina l-ewwel aġġornament rigward din il-partita u jekk kien hemm xi lob qabel minn dan il-kampjonat jekk jogħġbok. Nsellem lek Antonello, nsellem is-semmija kollha, nsellem ir-Roberto u l-Kalpanis, iva kif tajjeb inti qegħdin nassistu għall-logħba Rabat kontra Ħalaxa ġewwa ta' qali Rabat għadhom kemm marru fuq bl-iskor ta' wieħed xejn b'gowl tal-Barrani. Gow tal-Barrani tar-Rabat minn friki tajja ta' Edna Toffardi u f'tikkan kien ilu għadha kemm temmet partit oħra mis-sentinel fejn Kalkara fetħu l-istaġun tagħhom bit-tajjeb nitelbu l-Bormla wieħed xejn. Grazzi Joseph, ovvjament matul il-programm feel free li tidħol biex tintervjeni jekk ikun hemm xi bidliet ta' skor fil-logħba bejn Rabat u Għaxa, ovvjament aħna nkunu nistgħu nkomplu d-dibattitu fuq l-istudju sa dan it-tant. Mela, kif qegħdin ngħidu wkoll nidħlu wkoll fl-studios fejn illum ħajkollna il-programm botta u risposta, din hija mhux ħadkun l-unika novità illi għandna illejla dan għaliex ukoll sejrin introduċu it-temi tal-programm botta u risposta tal-lejla, biss tajb tgħidilkom illi għandna persuna ġdida fit-tim tagħna li naqdet f'dawn l-aħħar jiem qed nirreferi għal Ilenia Rapinetti li ser tkun qed tagħmilha tal-għandna u ser tagħna għal dawk illi huma t-temi prinċipali ta' dan il-programm. Nisimgħu għal daqstant lil Ilenia biex tintroduċi l-programm tal-lejla u mbagħad niftħu bl-ewwel parti tal-programm kif qegħdin taraw diġà għandna l-panel. Ilenia fidejk. Temi ewlenin għall-programm tal-lejla. Martinelli jitfil-ħolm tas-City fi 93 minuta. Return glorious għal Pellegrini fil-11 titolari ta' Roma. Mimli polemiċi għal Juventus ġewwa Verona. Mela, l-ewwel parti tal-programm se tkun titratta l-logħba bejn Arsenal u Manchester City, l-logħba tal-ġimgħa mill-Premier League, logħba li ntemmet fid-dura ta' wieħed b'wieħed u għal dan il-għan biex jgħinuna fid-diskussjoni tagħna għal din il-logħba llejla għandna parti ta' Arsenal, il-Ashley Kumbo u għandna wkoll membru mill-Manchester City Supporters Club Malta illi huwa Kenneth Caruana. Ashley u Kenneth l-ewwel qed merħba u grazzi tal-li joġobkom il-lejla tinaqdu magħna għal dan il-programm. Nistedinkom biex flimkien ma' Roberto tagħtu naqra l-kummenti marbuta ma' din il-logħba. Jibda Ashley, ovvjament għax l-Arsenal kienu qed jilagħbu home bħas-soltu, imbagħad nistgħu nduru skont l-arloġġ fodi Roberto u jala Kenneth. Nsellimlek Antonello, nirringrazzjak tal-istedina, nsellem ukoll lil dawk. Nsellem il-sħabi li qegħdin magħna fil-panel u anke lil dawk li qegħdin iseguna llum. Ifhem, l-logħba tal-bieraħ kienet żgur logħba sabiħa, żgur logħba l-supporter indipendenti jekk trid jara logħba tajba. Naħseb kienet il-logħba li wieħed kellu jara. Xi ftit jew wisq naħseb jien għadni ftit dubjuż jekk kienx punt li akkwistajna wara logħba pjuttost kombattuta. Pero naħseb f'ċertu momenti ħassejt ukoll li qisu waqt tlifna żewġ punti wkoll. Ġifieri kien hemm momenti naħseb stretches ftit twal fejn l-Arsenal kienu pjuttost dominanti. Ġifieri però kif qegħdin ngħidu ġifieri logħba li seta' tmur kull naħa, ġifieri l-Arsenal fil-bidu ma naħsibx li kienu l-aħjar, ġifieri wattant li hekk li wasal il-gowl tas-City fil-bidu, ġifieri l-ewwel nofs ċans li kellu Haaland vera xi plejer huwa skurjaħ. Imma mbagħad qisu minn hemmhekk
Fl-ewwel ħaf forsi l-Arsenal naħseb illi kienu xi ftit jew xotti meta ġew biex jattakkaw. Ġifieri ħafna possess, jiġi anke fit-tieni ħaf. Meta saru s-sostituzzjonijiet minn Arteta, naħseb illi xi ftit jewwis daħlet ftit fluidità fit-tim, żdiedet il-pressure, żdiet il-pressure iktar fin-naħa tal-ground tas-City li bdew jiddefendu s-City. Sa ċertu punt is-City laqgħu l-Arsenal laqgħuhom tajjeb, ġifieri naħseb studjawhom sew, imma mbagħad ġie l-gowl li naħseb li kienet ġustizzja għalkemm il-futbol mhijiex logħba ġusta, għax jekk trid tieħu riżultat trid taħdem għalih u mhux dejjem jasal. Ġifieri naħseb dawk kienu isom il-kummenti inizjali tiegħi mill-logħba tal-bieraħ. Roberto. Naqbel ma dak la siħbi Ashley u nsellimlu minn hawn. Naħseb kontrarjament għal dak li konna ndorri naraw il-bieraħ is-City ma kellhomx il-possess tal-ballun f'saqajhom, l-Arsenal iddominaw il-logħba fl-opinjoni tiegħi. Però ovvjament l-importanti min jiskurja u dan għamlu is-City l-ewwel u pruvaw jamministraw il-vantaġġ minimu li kellhom u naħseb li b'mod meritat Martinelli ta' punt lill-Gunners li reġgħu fallew milli jirbħu konfront dirett wara t-telfa li sofrew kontra Liverpool aktar kmieni fil-kampjonat. Mela, qabel ma ndaħħal il-kellet infakkarkom ukoll li dinja xandira diretta kull min jixtieq jintervjeni matul il-programm għandna s-sezzjoni tal-kummenti miftuħa, kulħadd jista' jgħid tiegħu sew jekk taqblu jew sew jekk ma taqblux ma dak kollu illi qegħdin ngħidu. Kenneth fidejk. Jekk kienet niddiskrivi l-logħba nħoss li f'kelma waħda nħossni gburi. Gburi għaliex minn ħadd sa ħadd labna tliet logħbiet, l-ewwel logħbna kontra United li huwa derby, is-sena l-oħra tlifna konna home, labna kontra Napoli ta' Conte b'10 min-nies iktar bdew jiddefendu, u mbagħad mill-ħamis sal-ħadd meta l-Arsenal labu tlieta. Aħna labna l-ħamis fiċ-Champions League. Għaddew jumejn. Morna mej fl-Emirates Stadium u nnexxielna nġibu draw. Tgħid li hija normal li Guardiola jispiċċa jagħti l-possess it-tim ieħor biex in-normali. Però sena l-oħra provajna nattakkaw lajna 5. Darba bit-tim li għandna u bl-injuries li hemm u kollox u anke blajja. Nnexxielna nżommu anke lill-Arsenal u għal ftit ma ħadniex 3 punti, ġifieri donnu tallimna li mhux dejjem isma' nattakkaw. Ma ninsewx li għandna ċerki għandna Marmux ukoll inġert, ġifieri overall gburi. Interessanti il-kumment li qed tgħaddi inti kienet fejn qed tgħid gburi illi ġibtu draw, labtu logħba teknikament difensiva li mhijiex fin-norma ta' Guardiola, bissa issa ħanħallik taħseb naqra fuqha din għaliex imbagħad għandna se nerġa' niġi biex nieħu f'kumment minn għandek fuqha din, imma wkoll għandna l-analiżi tattika ta' Roberto fuqha. Ashley, Arsenal, taħseb li stajtu ħadtu xi ħaġa iktar minn din il-logħba? Ġenwinament naħseb illi imma ma naħsibx li konna kliniċi biżżejjed meta naqbżu n-nofs ground. Ġifieri kif edna kellna ħafna possess fit-tieni ħaf, ġifieri naħseb fl-ewwel ħaf l-iktar plejer li kien qed jagħmel ħsara kien Madueke. Ġifieri fil-waqt li t-tim tal-Arsenal kien pjuttost statik fil-bidu, Madueke der offensiv beda jattakka minn fuq il-linja jidħol. Ġifieri Madueke qed jippreżenta lill-Arsenal b'ċertu options li naħseb konnina ma narawhom dak il-ħafna lobby s-saqajn, dak il-ħafna one-on-one. Ġifieri l-Arsenal kienu ilhom ftit neqsin minn plejers li jmorru jfittxu il-konfront dirett ma' plejer avversarju. Però mbagħad kellu jagħmel sostituzzjoni, ġifieri jidher li Madueke daħal injured fil-half time tant illi llum l-Arsenal ħarġu stqerrija illi mhijiex xi ħaġa relatata ma' ACL, ġifieri seta' tkun xi ħaġa pjuttost serja. U li jagħmel mbagħad meta qala lil Merino, ovvjament il-Madueke u daħħal il-Saka u daħħal il-Leze, kienet interessanti li l-Leze tefgħu f'nofs ground, ġifieri tefgħu
fil-pożizzjoni li s-soltu jilgħab fiha Odegaard u naħseb hemmhekk anka Rice, ġifieri Rice malli ħareġ Merino, isu Rice beda jinħass iktar l-impatt tiegħu. Kif ġiet tieni ħaf bdejna nattakkaw iżjed, ġifieri beda ġejjin iżjed attakki iktar possess, però kultant inħossi li għandhom l-Arsenal għandna striker bħal Gyökeres li ma naħsibx li qegħdin niffidjaw biżejjed, ġifieri kultant qisu għandna plejer li għandu ċertu technicalities imma qisu għadu jew it-tim għadu mhux jilgħab għalih, jew inkella Gyökeres għadu ma ġġeljax biżejjed f'dawn il-logħob li jkun hemm ċertu high tempo, għax Gyökeres plejer li jinżel jirkupra ġifieri jagħmel pressure fuq quddiem, ġifieri hemm kien, però qisu għad hemm xi ħaġa illi għadha ma sblukkax. Mbagħad kif wasal il-gowl, ġifieri jiena naħseb li kien fl-arja, bdiet tiżdied il-pressure, ġifieri naħseb illi l-pjan ta' Arteta substitutions kellu l-pjan ta' kif jagħmilhom, ġifieri sekwenza wara l-oħra. Il-ballun ta' Eze kien ballun sabiħ ħafna fuq il-ġirja, ġifieri Martinelli jidher illi naħseb iċ-challenge li għandu għal postu, naħseb l-squad depth li għandhom l-Arsenal din is-sena, naħseb li l-Martinelli qed jagħmillu tajjeb għax dan olla t-tempo tiegħu, jiġifieri fil-logħob illi lagħab s'issa kien pjuttost effettiv, jiġifieri l-speed tiegħu irġajna rajnieh. Jiena naħseb ukoll li Martinelli jibrilla meta jilgħab fin-nofs, jiġifieri meta jkun qiegħed ikollu ċans li jattakka min-nofs. Naħseb illi joħroġ ċertu skills tiegħu illi ma narawhomx dejjem. Issa, kien biżżejjed jiena ovvjament nidhem li nkun nixtieq nirbaħ dejjem. U f'logħba bħal dik, meta tikkunsidra illi t-telfa mal-Liverpool u d-distak tal-punti, il-fatt li diġà hemm 5 punti bejn il-Liverpool u l-Arsenal, rebħa kienet tkun aħjar, veru tajt li baqa' ħafna logħob, veru baqa' l-logħob, però il-punti nafu wkoll li l-Arsenal dejjem meta ġewwa s-sijunno ta' season li għaddax id-distak kien kiber ħafna, meta ġejna s-sijunno fl-istaġuni ta' qabel, id-differenza dejjem kienet fil-punti li normalment iwaqqgħu sa' Diċembru bidu ta' Jannar. Ġifieri nisperaw illi dan id-draw issa ma jkollux riperkussjonijiet iktar serji li jinħassu iktar tard. Għajjem diversi punti interessanti u hawnhekk nixtieq indaħħal Roberto fl-istorja li jirgwardaw l-aspett tattiku ta' Arsenal. Per eżempju, Roberto, kont sorpris mill-fatt li Arteta daħħal lil-Eze f'nofs il-ground meta nafu li huwa iktar plejer ta' mal-linja? Le, fimni, Eze huwa plejer tekniku, ġifieri għandu ċertu viżjoni tal-logħba. Jien naħseb iktar tieħu il-potenzjal tiegħu plejer bħal Eze tillagħbu bħala free roll f'nofs il-ground milli tillagħbu mal-linja. Naħseb dik kienet mossa importanti minn naħa ta' Arteta, ovvjament il-passi tal-gowl ġie minn saqaf. Ġifieri plejer bħal dak kien għarfim li Arsenal mal-linja għandhom ħafna plejers. U naħseb li f'moħħ Arteta Eze huwa aktar plejer li jilgħab wara l-punta jew inkella jilgħab box to box midfielder milli jilgħabu bħala mal-linja. Ġifieri naħseb li il-dħul tiegħu ħalla impatt bħalma ħalla impatt id-dħul ta' Martinelli. Ma nafx x'inhi r-raġuni għax li jistgħid aħjar minni għalfejn Saka ma bedix, forsi għax ġej għandu xi injury ma nafx ġifieri. Għax ovvjament Saka huwa nimmaġina li huwa wieħed mill-11 titolari li għandhom Arsenal u plejer li huwa importanti ħafna għat-tim ta' Arsenal. Però kollox ma kollox naħseb li kienet tkun inġustizzja li kieku Arsenal ħarġu bidejhom vojta minn din logħba. Ġifieri, però biex nikkummenta ftit ma dak li għalextu wkoll biex tirbaħ il-kampjonat tirbaħ il-konfronti diretti. U jekk Arsenal ħajbdew ifallu l-punti fil-konfronti diretti, hemmhekk ħajkollhom problema. Għax jekk iridu nkunu realistiċi, il-logħbiet l-oħra m'għandek l-ebda garanzija li ħajrbħuhom żgur. Allura inti trid tagħmel mezz jekk trid tirbaħ il-kampjonat u konfront dirett speċjalment ġo darek trid tara x'tagħmel biex toroġ bi3 punti. Ġifieri naħseb din hija forsi nuqqas Gyökeres naħseb wieħed jistenna aktar minnu
Però Jafadu ma qabaċ forsi? għadu ma qabaċu, fimni, mhix ħaġa faċli minn kampjonat Portugiż tmur u tilgħab fil-kampjonat Ingliż, li ovvjament huwa l-aqwa kampjonat fid-dinja. Għalkemm forsi d-difiżi tal-Ingilterra mhumiex id-difiżi li hemm fl-Italja mill-aspett tattiku u dixxilpina, però xorta waħda għandek il-krema tal-futbol mondjali u mhumiex xi ħaġa faċli li ovvjament tmur tilgħab dan il-kampjonat meta kont qed tilgħab f'kampjonat li huwa ta' livell ħafna inferjuri. Jekk xi ħadd ħaseb li Gyökeres ħajmur ġo l-Emirates u kien ħajskurja l-ammont ta' gols li kien jiskurja fil-Portugal, naħseb kienet xi ħaġa totalment mhux realistika. Mhux qed ngħidlek li mhux plejer tajjeb, ġifieri jiena nemmen li huwa striker tajjeb. Però hemm differenza kbira. Ovvjament għad irid jiġġelja ma' sħabu għad iridu jidraw il-movimenti li jagħmel, u għad irid jidra l-mod kif jilabu l-ballu t-tim tiegħu, ġifieri hemm proċess li għaddi kważi kull plejer minnu u jieħu ċertu ammont ta' żmien sakemm ovvjament ma jkunx kun jomok Haaland għax hemmhekk qed nitkellmu fuq xi ħaġa differenti. Però naħseb kollox ma kollox, jiena naħseb li dis-sena Arsenal wettqu transfer market tajjeb, ovvjament ilhom snin issa jonfqu l-flus, meta kienu niftakruhom taħt Wenger iktar ibijaw milli jixtru. U naħseb li ovvjament jekk dis-sena ma jirnexxilux Arteta jirbaħ il-kampjonat naħseb li tkun l-aħħar staġun tiegħu fit-tmur tal-Gunners. Naħseb fuq id-differenzi bejn il-futbol Portugiż u l-futbol Ingliż iktar milli l-Arsenal, il-ħbib tagħna ta' Manchester United jistgħu jgħidu lna żgur mhux forsi minħabba l-fatt li kulħadd jaf is-Sur Ruben Amorim il-passjoni u l-kalvarju illi għaddej minna bħalissa u qed nara l-Kenit jitbissem fuq għad il-biċċa tax-xogħol. Kenit, ħanġu għalik. Plejer li fil-ferma tiegħek kien protagonista f'din il-logħba, fit-tajjeb u fil-ħażin, qed nirreferi għal Donnarumma l-Gowler, ġab diversi saves, imma ħarġa fil-ferma tiegħi eċċessiva swietkom żewġ punti Kenit. X'taħseb li ma l-kwalitajiet li għandu u li jistgħu jagħmlu differenza fit-tim ta' Guardiola? Qabel il-wieġeb l-aħħar biċċa, iż-żewġ punti stajna ħadnihom qabel. Għaliex doku kellu ċansu fallih u darba minnhom Haaland għamel għalżaqu u flok qasam il-Foden kien jiġi waħdu u kienet il-logħba tiġi 2-0. Ifhimni kwalitajiet ta' Donnarumma donhom li huma differenti minn ta' Ederson, fejn Ederson kien b'saħħ eċċezzjonali u kien iġib il-plejers waħedhom huwa l-iktar gowler li ta' assist. Da donnu one-on-one hemm ċans li jilqgħu iktar. Din il-logħba bħalma kien kontra United ukoll kien tajjeb għamel is-saves, però naqbel miegħek iewa li ma kellux għalfejn joħroġ hemmhekk. Kien kważi magħluq Martinelli bil-forsi ta' qasam jew jidribbilja lill-plejer, imma spiċċa l-logħba jagħmlu u fin-93 li hija daqqa ta' stallet biex ngħidu hekk ġabu drum. Però overall li fimni Donnarumma tidher id-differenza wkoll tlifna mal-Brighton, tlifna mal-Tottenham, home right affarijiet li verament ma ġbunix. F'dak l-qed logħbiet inbidlek il-folja. Mela, niskuża ruħi hemmhekk kelli l-mikrofonu tal-streaming mitfi affarijiet li jiġru dawn fil-live. Mela, konna qegħdin ngħidu Roberto xi ħaġa illi laqtitni jiena fil-formazzjoni illi rajna l-bieraħ ta' Manchester City. L-iskema 4-1 illi juża Pep Guardiola. Xtaqtuna xi ftit kummenti tiegħek fuq għad l-iskema u forsi l-vantaġġi u żvantaġġi li din tista' toffri.
hija sistema tattika naħseb li hija bilanċjata. Fil-verità 4-1-4-1 tiġijiet meta ma jkollokx possess. Meta jkollok possess u mbagħad tiġi 4-3-3. Però ovvjament hija verżjoni kemm xejn aktar difensiva tal-4-3-3 x'għandek iż-żewġ wingers li huma aktar mal-midfield milli mal-striker. Normalment, sakemm ma tkunx jismek Maurizio Sarri, din is-sistema jużawha meta jkollok attakkant li jkun dak il-holding player tipo Haaland jew Gyökeres li jkun target player tipo Drogba biex niftehmu li jkun player twil b'saħħtu. U kif qedlek jiġifieri hija sistema li meta tattakka mbagħad taqleb għal 4-3-3. Naħseb li Guardiola irrikonoxxa l-fatt li ħajlab ma' tim b'saħħtu. Allura bħalma qal kienet ma rridx jirriskja u jerġa' jirrepeti dak li seħħ l-istaġun li għadda. Forsi anke nnota li t-tim tiegħu għad mhuwiex 100% tal-potenzjal tiegħu għadna fil-bidu tal-istaġun hemm bosta players ġodda u ovvjament sakemm dawn jidraw kollox jeħtieġ ċertu ammont ta' żmien. Allura preferi li jkollu pjan tattiku li jkun wieħed kawt jaf li quddiem għandu striker li minn ħina l-ieħor kapaċi jiskurja balun kif il-faġġara u ovvjament imbagħad ipprova hemmhekk iżomm inaffar kemm jista' jkun il-pressjoni min-naħa ta' Arsenal biex jikseb ir-riżultat, xi ħaġa li ma rnexxitlux għal ftit sekondi. Vi naħseb li bħala pjan tattiku kien wieħed prudenti, però wieħed ukoll li huwa responsabbli u li xorta waħda wassal biex is-City irnexxielhom xorta huma jmorru fil-vantaġġ l-ewwel. Jiena punt illi laqatna ħafna huwa kienet komment fejn qed li inti gburi mela qabel ma nkomplu jidher li għandna aġġornament minn ġewwa Siren Stadium għal daqstant ser indaħħal lil Joseph. Antonello nsellimlek nerġa' nsellem isħab Roberto Carl ftit minuti ilu finqas minn 3 minuti ilu bdiet it-tieni taqsima azzjoni tajba mill-ewwel mir-raba' terġa' fejn xejlhom vella jirdoppja l-iskor għat-tim rabti. Għaxa xejn raba' tnejn. Grazzi hemmhekk Joseph ta' dan l-intervent tiegħek fil-programm raba' terġa' li jiskurjaw it-tieni gowl mela kif konna qegħdin ngħidu. Konna qegħdin nitkellmu fuq kienet il-kumment li qed inti illi kont gburi bil-logħba li labtu nhar il-ħadd. Jiġifieri nafu kemm Guardiola huwa vvotat għal futbol offensiv. Jiġifieri is-sistema difensiva li labtu sodisfat biha. ħafna fil-verità. Aħna dejjem Għax kustot l-ewwel Guardiola jilab difensiv għalhekk. Dejjem kważi anke bejnietna tas-City u anke jitkellem ma' supporters l-oħrajn. Sistema waħda dejjem nattakkaw, noħolqu ħafna possess. Infatti darba Mourinho qal in-nisma' tistgħu tieħduh magħkom il-ball. U dejjem nattakkaw. Ngħidlek is-sena l-oħra kellna dawk l-injuries, konna qegħdin it-tim mhux maqgħud, morna away mal-Arsenal taqla 5 tibqa' tattakka. Darba ħassejt illi Guardiola ħaddem iktar rasu fis-sens illi lab bil-players li għandu blajja bin-nuqqas ta' fantażisti li kif qed semmejt il-Xerki semmejt il-Marmux li huma injured. It-tim m'għandniex skwadra twila bħal m'għandhom l-Arsenal u l-Liverpool. Issa ovvjament il-Liverpool terġa' jiktar għax m'għandhomx injuries. L-Arsenal għandhom xi ftit injuries imma li jkollok il-Martinelli, jkollok il-Saka, jkollok il-Leze fuq il-bank. Mhux ċajta, ġifieri għala xi skwadra twila għandek. Aħna m'għandniex dak il-vantaġġ, ġifieri m'għandniex dak it-tim illi tista' taqla wieħed u tdaħħal ieħor. Għall-inqas prova iżomm riżultat. Tista' tgħidli half time snieħ taqla ġo fik xara sabiħa. Ifhimni, is-sofri tispiċċa agonija mhux hekk, però ftit ma rnexxilux, ġifieri fl-aħħar mill-aħħar li mhux biss il-futbol sabiħ dejjem l-istess anki
nippruvaw niskunjaw idu nitlu bil-ballun ġolla stadem isu nifhem. Isu Guardiola anke qiegħed jikber ukoll mat-tim u ma' dak li għandu bżonn. No nerġa' ngħid illi rajt xi ħaġa li ħadd gost ħafna biha. Mela, sewa issa, ħalli nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika sakemm Ashley ma nafx tiġi xi ħaġa fuq dak diskors qabel ma mmorru għall-item li jmiss. Biex nżid naqra ma laqar Roberto l-ewwel Saka ma kienx match fit u fatti der f'ħinijiet fil-logħba l-bieraħ illi għadu qiegħed jirkupra ġifieri l-raġuni li ma bedix naħseb kienet dik. Skużawni, propju biex ftit iktar mistrieħ ġifieri f'ħinijiet il-bieraħ der illi beda jibgħati xi ftit biex jirranka. Nifhem xi ftit jew naqbel ma Kenny, ġifieri jekk niftakru fl-istaġun li għadda meta l-Arsenal u s-City labu fl-Etihad kienet logħba bħal da żmien sena movimentata ta' veru fejn l-Arsenal marru tuwan minn fuq u mbagħad l-istess, ġifieri konna bi plejer inqas u ntefgħu s-City skurja fin-97, ġifieri kif qal Kenneth kultant forsi tkun frustranti meta tkun ewwel tkun minn fuq u tintefa' tiddefendi, però ma tkunx tista' tagħmel mod ieħor, ġifieri jiena li jibqa' miegħi u naħseb kienet tagħmel punti importanti, ġifieri interessanti x'ġralhom is-City, għax is-City along the years tul l-istaġuni qatt ma kellhom problema esaġerata ta' squad depth, ġifieri dejjem konna mdorrijin bis-City ġieli jista' kważi jibdel il-line-up u jibqa' tim kompetittiv. Qisu x'wassal biex imma allura s-City dawn l-aħħar qisu naħseb staġun jew tnejn ikolli ngħid, kienet ovvjament jikkoreġini jekk jien żbaljat. Qisu s-City mhux naqsu mill-kwalità, naqsu mis-sostituti ta' kwalità li dik meta tiġi assjunno tagħmel differenza, speċjalment iktar tard fl-istaġun. Fil-verità bejniet naħna nibdew ngħidu ta' Guardiola xirid eżatt. Mela qegħdin nikkompetu f'dawk it-tazzi kollha u dejjem irid skwadra eżatt. Sa ċertu punt nifhem illi jrid skwadra eżatt biex ikun hemm l-armonija u da kollu. Ma kif tista' tikkompeti kull tliet tim istanna li kapu matreġġal li kumbat hemm il-Champions League f'Jannar għandek l-FA Cup. Nibdew ngħidu isma' x'in. U b'dawk l-injuries aħna għandna ċertu players. Nistgħu nsemmu l-Stones pereżempju. Dan nafu jilgħablek tliet logħbiet u żgur ħajitlef xarejn. Mela għaliex toqgħod tiffoka fuq. Issa ovvjament jiena m'iniex Guardiola m'iniex coach. Isiru affarijiet illi iva. Sinċerament ma inspjegabbli, ġifieri tlifna l-Grealish kieku bħal bieraħ kien iżommok il-ballu li jqogħdu jiffawlja ħlas nagħmlu dak il-ħin kollu għala kemm kien jiswina. Neħħejna lil Akanji tajni ħollhom ma nafx għalfejn. Telaq De Bruyne ovvjament u għax kiber u kollox telaq Gundogan tibda tgħid imma ma nafx, ma l-iskwadra għalija jiena nisibha diffiċli ħafna biex tikkompeti fuq dak il-fronti kollha b'dak it-tim u fis-sens li mhux hekk għandna tim ħażin, però m'hemmx biex biddelu għandna l-Oscar Bob li forsi intuħna iktar ċans ukoll hemm xi żewġ tfal ukoll magħna ma diffiċli biex tilgħab mal-Arsenal u tdaħħal xi tifel pereżempju se nirraġunaw ġifieri nagħmlu xi League Cup forsi ma' tim tas-second jew third ma tafx inti. Jiġifieri l-iskwadra ma nħoss li u għandna problema ta' right back ġifieri spiċċajna Kuzanov illi qed jagħmel mob kbir. Dila sena wara oħra u bħajna ma solvejniex u ġifieri mhux talli ma żidniex, talli naqqasna kważi kważi. Mu nifhem. Mela, nagħtu naqra ħarsa lejn il-klassifika fit-tmiem il-5 ġurnata bl-għajnuna tal-grafika u għandna l-Liverpool illi diġà qed jagħmlu l-ewwel ħarba tal-istaġun 5 minn 5, 15 punt, it-tieni hemm Arsenal, Tottenham u Bournemouth b'10 punti. U Manchester City għad għandhom bis-7 punti jinsabu jaqsmu d-9 post ma' Everton, Manchester United u Leeds United. U ħanħuna kumment minnant il-panel għal-kem Ashley diġa elabora fuq għad il-bicċa ta' xogħol.
Jiena naħseb li l-akbar rebbieħ tal-konfront tal-bieraħ kien Liverpool. X'taħsbu? Kienet Roberto u mbagħad Ashley. Bosta fatti dal-għodu kulħadd tal-Liverpool kulħadd jibgħat kulħadd. Ejja nifhmu li finalment dak kien konfront dirett. Il-Liverpool fadallhom jilagħbu kontra City home u away. Fadallhom jilagħbu kontra l-Arsenal il-Liverpool away. Meta ngħidu lill-Liverpool ħarġu rebbieħa minna dila sinċerament mhux hekk nifhimha ġifieri għatfadal kitaw kien il-logħba u l-Liverpool jgħidulek li ħriġ nhar għax fadal tal-punti jekk fadal kitaw kien il-logħba. Ġifieri għatfadal 99 punt x'intrebħu. Nerġa' ngħid, il-Liverpool bdew tajbin. Kull logħba li jkollhom jiskujaw fl-extra time u jekk ma jiskujawx intom kwarta nofsija jekk jista' jkun extra time. Inkeċċuna mill-plejers l-oħrajn. Nagħtu l-penalti stajjeb ukoll injuries huma free, ħanaraw il-Liverpool nista' jibda jkollhom l-affarijiet li għandhom it-timijiet l-oħrajn ħanaraw. Jiġifieri min qed jaraw ma ninsewx il-Liverpool kisru wkoll ir-rekord ta' transfer għal darba darbtejn, ġifieri nistenna li l-Liverpool ikunu hemmhekk mhux hekk għax dawn għal kemm nefqu wkoll. Jiġifieri tant fadal illi ovvjament hu qegħdin quddiem li qed jiġru bih. Għadu tmien ma fimni. Vantaġġ ta' 5 punti diġà. Ma għattant tfadal konfronti dirett, ma tfadal. Illi l-lum qed tiġik forsi tajba u kollox il-VAR, il-referees, u l-penalti, il-fortuna titħaklek jien naf. Jiġu żewġ logħbiet illi l-fortuna ma titħaklekx. Aħna ġieli rajna logħob illi tattakka, jaħdulek il-last il-gol jagħmel il-mirakli, itellaw ballon it-tim ieħor u jiskurjalek, fim ġifieri rajna minn dawn it-tip ta' logħob ukoll. Għasfadal ħafna, ġifieri ovvjament it-timiet pereżempju anki l-Arsenal. Aħna semmejna l-Arsenal lagħbu mal-Liverpool away. Semmejna l-injuries li kellhom l-Arsenal mingħajr Odegaard, mingħajr Saka, weġġalhom Saliba wara 5 minuti. Kollox jgħallem u ġifieri ħanaraw issa l-Liverpool pereżempju away mal-Arsenal. Ħanaraw x'jiġri fimt. Mhux qed ngħid il-aħjar pol-Arsenal żgur għax il-Liverpool għandhom tim, għandhom komx tajjeb, jiġifieri, però tant fadal illi ma naħsibx illi di gwadanjaw. Anzi pjuttost l-Arsenal u s-City ħelsu diġà konfront minn xulxin, iktar narajja kważi. Roberto. Konfront dirett u għadem konfront dirett u ġifieri ma naħsibx li kif tajt, we have to acknowledge li r-riżultat ta' draw bejn żewġ kontestanti, kif jgħidu Taljani, trajdu għal-dikanti il-terzo che gode. Issa ovvjament il-Liverpool bit-tajb u l-ħażin tagħhom bdew b'5 rebħiet, jien fl-opinjoni tiegħi għad ma laħqux il-potenzjal li jistgħu jilqu għadhom il-bot. Jiena mhux qed narahom tim bilanċjat, anke kumparat mas-sena l-oħra din is-sena tilfu l-logħbiet differenza ta' gowl wieħed, mhux bħalma kienu jagħmlu l-istaġun li għadda. Però fimni kull tim għandu l-filosofija tiegħu, għandu il-mod kif jipprepara pre-season, ikollok timijiet li jirpiljaw. Roberto se jkolli ninterrompika li għandna ġurnament ieħor mill-Stadium Stadium, Joseph. Antonello kemm ninformak s'issa l-iskor għadu l-istess, però jidher li kien hemm problema teknika fil-ground ta' Siren Stadium, allura hemm il-probabilità kbira illi l-logħba tiġi posposta. S'issa qatt m'hemm xejn konfermat uffiċjali nżommu ħaġġorna b'dak li ħajġri. Grazzi Joseph, fuq diħa nitkellmu naqra fid-dettall fit-tieni parti tal-programm. Roberto fil-qosor għal tista' tagħlaq il-kummenti tiegħek għalli nkunu nistgħu nagħlqu wkoll din parti tal-programm. Il-kumment li kont se ngħaddi huwa li t-timijiet ivarjaw fil-preparazzjoni u dan jaffettwa ovvjament
anka l-perjodu pereżempju meta t-tim jilħaq il-massimu tiegħu, jekk pereżempju naraw ikun hemm timijiet li kapaċi mill-ewwel isibu l-pik tal-forma u jkun hemm timijiet li jistennew jannar biex jilħqu l-pik tal-forma. Ovvjament fil-frattemp dan kapaċi mbagħad ikollu effett fuq l-andament tal-logħbiet u fuq l-ammont ta' punti li jiksbu. Jiena naħseb li dis-sena it-timijiet ewlenin biex ma nagħmlux fit-tul għadhom ma laħqux il-massimu tagħhom, anzi għadhom il-bogħod milli jilħqu l-massimu tagħhom, qed naraw logħbiet li huma bilanċjati u għalkemm Liverpool rebħu 5 logħbiet issa minn 5 naħseb li f'xi ħin jew ieħor ħajwaqqgħu xi punti. Però on paper xorta waħda naħseb li Liverpool huma l-favoriti, ovvjament huma ċ-champions, allura bil-forsi jkunu l-favoriti. Għamlu kampanja akwisti bħalma għal-kienet fej ovvjament nefqu ammont eżaġerat ta' flus. Però ovvjament jiena nistenna timijiet bħal Arsenal u bħal Manchester City jagħtuhom sfida denja għar-rek tal-Premiership. Mela Ashley, kumment fil-qosor ħafna ħalli morru għal-Club News għax ma sanna biex nispiċċaw l-ewwel parti jekk jogħġbok. Jiena ma tantx naqbel li xi mod jew ieħor jisu rebħu l-Liverpool, ġifieri il-logħba se tmur kull naħa kif għedna, ġifieri kienet logħba dinamika ħafna, baqa' wisq logħb. Jiena li jibqa' jaffaxxinani huwa kif s'issa kienu ftit it-timijiet li lagħbu kontra Liverpool u taw pressure lid-difiża, ġifieri jiena ma nqisniex coach u ma naħseb il-difiża tal-Liverpool dan is-season hija naħseb inqas b'saħħitha mill-istaġuni li għadda, ġifieri looking forward illi nara meta Liverpool jibdew jiffieldjaw il-plejers offensivi kollha li għandhom, Verts, Isaac, Salah. Ġifieri mhumiex plejers illi huma plejers li jinżlu wisq jirtiraw biex jerġgħu jirbħu l-possession, allura rridu naraw mbagħad tkun interessanti meta jkollok il-plejers kollha li kollha jridu jilagħbu. Kif Slot jirnexxielu jibbilanċa xi ftit it-tim. Però kif qal Roberto, naħseb li t-timijiet l-oħrajn il-main challengers għad iridu jilħqu il-pik tagħhom u nafu illi kemm is-City u kemm l-Arsenal, l-Arsenal dawn l-aħħar seasons, dejjem ippikjaw ħafna iktar tard fl-istaġun fis-season. Ġie nistennew naraw iridu. Mela Joseph Mark jgħidu kien bat li messaġġ biex jgħid li l-logħba bejn Rabat Ajax u għaxa sejra titkompla. Kienet qabel ma verament nagħlqu l-ewwel parti tal-programm l-aħħar aħbarijiet mill-Manchester City Supporters Club Malta jekk jogħġbok. Bażikament aħna qegħdin inkomplu niġbru l-membership illi dejjem jiżdiedu anki qegħdin nitlu aktar tfal magħna wkoll nagħtu post minn dak il-lat. Nibdew nippreparaw ukoll għall-iktar tal-miliet illi da xarejn oħra nasal Diċembru. Bażikament huma dawk ta' ġifieri bħalissa iktar nisu membership qed nifhem li ta' biex naraw il-log tagħna u dan. Mela, qabel ma nagħlqu daħlilna messaġġ li nixtieq naqra mingħand supporter kbir ta' Liverpool, Vince Schembri, fejn qed jgħidilna ma semmitx ħaġa. Liverpool qed iridu jiġġeljaw flimkien u naraw x'ħajsara f'Isaac sa xahar ieħor la jiġi full match fit u la jiġi full match fit. Għadna first gear performance u kull tim ħajkollu l-gambetti anki Liverpool, però mbagħad isir champion minnu bravu u joħroġ minna malajr. Kumment fuqtu mingħand il-ħabib tagħna Vince illi wkoll nixtieq insellem. Mela, grazzi lil Ashley u grazzi lil Kenneth tal-interventi tagħhom matul il-programm tal-lejla. Ibqgħu magħna għandna isu 3 minuti break kemm nieħdu tat-silma jiena u Roberto fit-tieni parti tal-programm jidħol Karl Parnis u nibdew nitkellmu naqfu l-futbol Taljan li għandna diversi argumenti illi l-lejla nixtiequ niddiskutu mis-Serje A. Ibqgħu magħna illa li ġdal waqt inkunu magħkom.
L-aqwa esperjenza lokali fuq eabet.com. Inaqat magħna u irbaħ. Tista' tilgħab fuq għażla vasta ta' Casino Games jew fuq l-isport favorit tiegħek. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u aġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. eabet.com. L-għażla tal-Maltin fejn tista' tilgħab u tirbaħ. Ingħaqad, iddepożita biċ-ċans li tirbaħ. eabet.com. Dejjem ilgħab b'mod responsabbli. Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta fejn issa ingħaqad magħna wkoll Karl flimkien ma' Roberto. Lura kollegament żgħir fis-Siren Stadium biex nisimgħu minn Joseph Magri l-aħħar aġġornamenti mill-logħba Rabat Ajax kontra Għaxa mill-Kampjonat Nazzjonali Amatorjali 2. Joseph. Iva Antonello, basikament il-problema ġiet solvuta, l-logħba kompli tiskola Għaxa xejra batni. Kif inhija x'kienet il-problema li kien hemm Il-problema basikament kien hemm mid-dera kien hemm problema bil-generator. U mid-dera ovvjament waqfet għal ċertu ħin sakemm ġi lura d-dawl. Grazzi Joseph, iktar kollegament jesmikom l-għom matul il-programm. Mela, wara li hemmhekk smajna lil Joseph Magri kif qegħdin taraw ukoll issa naqgħod magħna Karl Parnis, Karl nsellmulek u nsellmu ukoll lil Roberto li baqa' magħna. Naħseb tittixel il-mikrofonu, Karl. Buonasera lilek, buonasera ħabib tagħna Roberto, isu qiegħed għaddu taħt it-taġulietta da, x'inhu kwiet il-lejla. Weċċa kaddaw, Karl, ħan nitkellmu tibżax fuq id-derbi, biss qabel xejn. U xwiċċi għaddaw li ringrazzja l-Alla ħajjax ma dik il-lasta qalbi għamle bubum bubum. Mela, qabel ma nitkellmu fuq id-derbi, Karl, nixtieq ukoll ngħid grazzi l-segwaċi tagħna tal-feedback qawwi li qed ituna fil-videos qed noħorġu sew fuq l-aġġornamenti tal-Kampjonat Premier, kif ukoll u nixtieq nitkellem fuq iżjed il-qudiem fil-programm tal-lejla il-kwestjoni tal-biljetti ta' Malta Olanda illi wkoll ilħaqna madwar 3000 view. Dan ukoll nixtieq nirringrazzjawkom
tal-li qed issegwuna, imma Nista' nżid l-iskop xi ħaġa. se nitkellmu fuq għasjat tard, Karl, ħalli nibdew Thanks. bl-aġenda li għandna llejla. Mela, Serje A, il-braħ kellna dawn ir-riżultati li qegħdin taraw fil-grafika, Bologna 2 Ġenova 1, Cremonese xejn Parma xejn. Fiorentina 1, Como 2, Inter 2, Sassuolo 1, Lazio xejn Roma 1, Lecce 1, Cagliari 2, Napoli Pisa li bħalissa qiegħda fil-ħin tal-mistrieħ, Napoli minn fuq, Torino xejn Atalanta 3, Udinese xejn Milan 3, Verona 1, Juventus 1. Il-klassifika tas-Serje A fit-tmiem ir-raba' ġurnata qabel ma bdiet Napoli Pisa tara l-Juventus illi bħalissa qegħdin it-tieni b'10 punti għaliex in-Napli bħalissa għandhom 4 minn 4 għal daqstant qegħdin 12, infakkarkom li din il-klassifika hija qabel ma bdiet Napoli Pisa, mbagħad hemm Milan Roma b'9, Atalanta Cremonese 8, Cagliari Como Udinese 7, Inter Bologna 6, Torino 4, Lazio Sassuolo Verona 3, Genova u Fiorentina 2, Pisa 1, Lecce 1. Mela, Karl, Lazio Roma, Lorenzo Pellegrini jirritorna fil-ground bis-soltu go kontra l-ġirien li bih irbaħtu dan il-konfront. Mela, jien fil-fatt qed nistenna ma nafx jew x'għad minnkom se jżomm mal-Lazio. Le, għaliex. Għax qed nistenna rappreżentant tal-Lazio jien il-lejla. Fil-fatt stidinna lil xi ħadd mill-Lazio. Għalhekk qed ngħidlek jiena. Imma sfortunatament ma setawx jattendu minħabba li kienu indisposti, ovvjament, ma nħuġ pjaċir ngħidu xi ħaġa hekk, imma ovvjament. Asfur qalli, taf qalli l-asfur li ton. Taf meta ġej tal-Lazio, il-rappreżentant, la jġibu dro. Mela, Pole, mela, komment sarkastiku apparti. Nitkellmu naqa fuq Pellegrini, Karl. Mela, Pellegrini jiddispjaċini għalih. Għal xiex għandu balla pressjoni li hija ġusta. Il-fatt li juda ġi wara Giannini, Totti, De Rossi, kien hemm anke tfal oħra li fallew fosthom Aquilani, kemm kienu jgħidu bih. Dan li għandu qed iġol pis u delt il għalfej minħabba l-fatt meta jkollok mostru sakru bħal Totti u wara De Rossi. All right? Hemm Ruma u ma jiddispjaċini Pellegrini mhux il-livell ta' dawk it-tnejn. Hija realtà. Jalla, għax hawn min jħobb jien naf nies daw tibbakkettom u jqumu lek il-juni u hawn nies mal-ewwel daqqa jinżlu. Jalla Gasperini qed jilgħab dil-logħba bil-psike ta' Pellegrini biex joħroġlu lil-jun ta' ġofih. Issa hekk u hekk jalla kull darba li għamillu xi ħaġa u jiġdilu hekk ikollu bżonn dik il-puxjatura. Pellegrini joħroġ jagħmel li jagħmel. Imma l-bqija kellek tgħidli mhux saħla pereżempju Pellegrini ma' Konet. Għas jibda. Għalkemm Pellegrini fin b'saqaħ. Imma mbagħad mhux dak il-plejer li jagħtilek qalbu bħal Raġan Angolan. Pereżempju jogħġbuna ħafna l-pers li Gattuso. Gattuso minn kien. F'football skills kien ma kellu l-qalb. U nemmen li jekk ikollok il-qalb jiena Ruma ternexxi. Bħal Nangolan ma kienx plejer stellari, imma baqa' maħbubu. Nemmen li Pellegrini ma biex jiserraħ il-Gasperini fadallu ftit. Imma jalla Gasperini qed jagħmillu hekk biex ikebbislu l-ġiġi ta' Juve. Minna ħara, Lazio fil-fema tiegħi naħseb kellhom biex iġibu id-dro fil-wisa li xtilfu diversi ċansijiet matul din il-logħba. Ħan nismana għax taħseb inti Karl, mbagħad nismana ta' Roberto fuq id-derbi ta' Roma wkoll. Ħara sara, il-verità logħba tagħna. Kellhom ċansis iva, sfruttawhom le. Imma ma qasir irid imbagħad ngħid li il-Lazio tilfu d-derbi, fis-sens tilfu ħaġuma. Il-kwalità li u il-Lazio
Qed jaffaċċjaw realtà, daw kienu inflated, daw kienu ħajfallu tal-attin. U salfhom Berlusconi. Issa x'ġara? Ġara li dis-sena ġiet dikla stangata, imma daw bid-dovut rispett. Ikollok l-aħjar players, den bieħhom kaptin tagħhom daw bl-identità ta' ilu jibdlu kaptin żmien. Ma rridux ninsew li l-Lazio dis-sen das-sejf kellhom prohibition u ma setgħux isaħħu l-iskwadra. Mhux kulħadd ikollu il-Roma m'ilhomx dawk l-affarijiet ilhom żmien. Wara, jekk mhux forsi daqshekk ħarxa ma' xorta. Ta' min insemmi li meta kien hemm ir-Roma, Roma kellhom tim li plejers tagħhom kollha spiċċaw rebħu mill-Europa League, mill-Champions League, minn ħablu rikampjonati. Jekk il-UEFA mhux ġusta, ara l-Manchester City ma tagħmilhom xejn u timiet oħrajn. Għajja ma nafrux naħseb dak il-kapitlu l-lejla, l-enġojja u r-rabka tar-Roma. Lazio kien ħaqqhom forsi dron ma ġiex hu. Finalment xtaf xott jidħol fil-lasta, jidħol fix-xibka. Laqtu l-lastiva, ma għalhekk qed hemm dik biex tintlaqat. Mhux hekk Bert. Fimni. Inti l-ewwel qed li tal-Lazio dom qed jistennew li jġibu dro. Jien naħseb anke intom kontu tistennew li jġibu dro mat-Torino. Tat-Torino nirringrazzja l-ħalin Alla li għandi Luigi fissat fl-istorja u b'serjetà dakinhar kont il-ħajpu ġiju. Għax ngħidlek il-Vessuvju jien kont neżżu. Il-Vessuvju x'għandi x'jaqsam mat-Torino. Imma bli kontent kont ngħajjed minn hawn li kien hemm ir-riżonjanza manjetika kienet tasal Napli. Fimni. Il-bieraħ ħabkom il-bombin li la Pellegrini u rnexxielu jiskudja l-gowt deċiżiv. Jiġifieri jiena jiddispjaċini għal Sarri naraħ l-istat qiegħed ma' tim li ovvjament ma setax ikollu attività fit-transfer market qed jilgħab bil-plejers li sab. Naħseb li l-bieraħ riżultat tad-draw kien ikun aktar ġust. U jiena mhux biex nikkritika għax jekk nitkellmu fuq Juventus għandi ħafna xi ngħid fuq Juventus. Però jekk is-supporters tar-Roma timmaġinaw li r-Roma ħajkunu fotokopi tal-Atalanta, naħseb le, ensa. għad fadallek xarabbjaċ joħroġ lokal qabel tara li r-Roma jilagħbu l-futbol li kien jilagħbu l-Atalanta, ġifieri. Jien mhux dik ngħidlek ngħidlek flok xarabbjat jikbru l-portijiet taw. Anzi, l-bieraħ Gasperini mar kontra l-prinċipju tiegħu u lab il-Pellegrini u daħħal il-Dovbrik. Ejwa. Alright? Għax rajtu diħal fiftakar, tara. Da Karl ma għax li ma jridu b'xejn, ma għax jikkalkula. Vera ma jridu b'xejn ta'. Imma daħlu. Imma x'ħan ilek ġaralu. Għallin ara. Din naqbel maħħajna, l-ikbar dnub fid-dinja. Issa skużana ħankun bajjiż ħan użar reliġjon. L-ewwel rakkont fil-Bibja x'juri. Juri li bis-supervja ma tasal imkien. Issa da jew forsi ħabbat rasu Gasperini. Jien nemmen li kum għat-Torino xi wara qed nara l-logħba, live ma rajtix ma qed nara. Ku daħlu il-Dovbik dakinhar ngħidlek x'għaġa konna nieħdu, mhux tifni hekk. U nemmen qed irid nikbi fuqhom dawk it-tliet punti. Ikunu lobijiet li tista' ddum tilagħba salada fil-għoda xorta ma tiskurjax. Jiġifieri Torino. Għax tal-iskantament daw biex ħarġu tuta. Nifhimni Torino dis-sena jidhru li ħajkunu tim batut ħafna. U naħseb li anke l-Lazio, kull rispett li sħabi li jżommu mal-Lazio. Naħseb li huma ħajkunu timijiet li ħanarawhom sorprendentement fin-naħa t'isfel tal-klassifika, ġifieri hija ħasra għax it-tnejn għandhom storja fil-futbol Taljan, però meta ovvjament ikollok problemi amministrattivi mbagħad dak li huwa l-frott li taħseb. Ġifieri ovvjament naraw x'ħaj suċċiedi fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin. Infakukom ukoll li qegħdin live għal daqstant kull min jixtieq jgħaddi xi kummenti jista' jagħmel dan fis-sezzjoni tal-kummenti li għandna
miftuħa bħalissa fil-section Antonello. tal-live tagħna. Għandna wkoll xi żewġ kummenti, Vince Xkembri li jerġa' jgħid kien argument fuq il-futbol Ingliż fejn qal jekk intlaħaq darbtej transfer record mill-Liverpool ma ninsewx li kien hemm il-fuq minn 300 miljun sejl. Dik wkoll naħseb biex iwieġeb lil Ashley u lil Kenneth li kellna fl-ewwel parti u għandna wkoll messaġġ minn Janika very nice life. Ġifieri għandna wkoll diversi nies li qed isegwu l-programm tal-lejla. Antonello, jekk nista' nagħti kumment out of context, Jamal rebaħ il-ballun tad-deb bħala l-aħjar plejer taħt 21 sena. U Donna Ruma rebaħ l-unur bħala l-aqwa goalkeeper. Grazzi Roberto ta' dal-aġġornament u għandna aġġornament Jxelunhom. Josef Camilleri fej qed jgħidilna Malta veterani fit-tejbil football sirna Champions tal-Ewropa f'pajjiżna wara rebħa mondjali f'Ruma. Nifraħ ukoll għal daqstant lill-veterani Maltin tat-tejbil football ta' dan l-unur mistħoq. Jekk Josef qiegħed isegwi l-programm bħalissa forsi jrid jibgħatilna xi rajta b'ħafif biex inkunu nistgħu ntellawh napprezzaw ukoll li jagħmel dan. Mela, tkellimna fuq Lazio Roma u rajna is-sodisfazzjon ta' Karl u issa semmorru lura ftit sigħat Roberto, Verona Juventus, 1-1. Igor Tudor għamel wara l-logħba il-menta fuq l-arbitraġġ, jiena rajt xi filmati illi sfortunatament ħabba raġunijiet ovvju ma nistgħux intellaw. Naħseb illi kellu raġuni jiena għax kien hemm episodju minnhom illi mill-lider il-plejer tal-Verona ħareġ Scott Free. Ħanisma' tiegħek imma fuq għadi Roberto. Jiena safejna fih li jgħidulna bħala l-ladri della Serie A. Però nhar is-sibt naħseb kienet disgustanti. Is-sena bniedem tafu kif nitkellem. Li abjad u iswed. Tista' telabora x'ġara eżatt għall-benefiċċju ta' min qed jismana? Ovvjament kien hemm il-penalty ta' Ġao Mario li jiena fl-opinjoni tiegħi qatt ma jista' jkun penalty. Ma nafx dal-referi kif iddeċida li jsaffar għall-penalty. U għar minn hekk kien hemm il-nuqqas ta' tkeċċija ta' Orban li daqqa ta' minkeb ċara lil Gatti fejn niftakru. Is-season li għadha l-Juventus kellhom il-Yildiz li tkeċċa għal xi ħaġa simili, il-Kalulu, il-Cambiaso dis-sena, l-ewwel logħba u telef il-logħba mal-Inter. Ġifieri, two ways, two measures. U din hija ħasra. Mhux tab xejn imbagħad li dar-referi mill-ewwel ġie relegat tas-Serje B. Dik hija konferma li l-arbitraġġ tiegħu ma kienx tajjeb. Però apparti minn hekk għax minuti noqgħdu ngħidu x'għamlu referees u dal-affarijiet. Jiena fuq il-Juventus b'kull rispett lejn Tudor. Jiena għalija Tudor mhuwiex coach ta' livell biex tirbaħ il-kampjonat. U jekk kien hemm xi farka dubju li jiena qatt ma kelli, jekk konfermajtu nhar is-sibt. Jekk wieħed jara l-logħba, il-Juventus spiċċaw il-logħba b'Openda jilgħab bħala wingback. Da flok biddel is-sistema għax it-tim ma bidix jiffunzjona, baqa' jilgħab bis-sistema tiegħu u attakkant tefgħu wingback mal-linja. Xi ħaġa li ma stajx nifhimha x'kellu f'moħħu dal-coach. Jien daw il-coaches li ikollhom sistema waħda u mhux kapaċi jaddattaw sistema oħra, ikollhom plan B u plan C. Jiena li hemmhekk turu l-limitazzjonijiet ta' coach u ovvjament nhar is-sibt di ħarġet fil-beraħ bid-deċiżjonijiet li għamel Tudor. Barra minn hekk hemm nuqqas kbir fil-midfield. Turam ma felaħx jimxi, jiġifieri kien għajjien, okej, labu żewġ korbijiet il-Juventus intensità kbira kontra Inter u Borussia Dortmund u tifhimha, imma kont nistenna li jagħmel turnover u da ma seħħx. U hemm nuqqas ovvjament fil-midfield. U ovvjament id-difiża meta ma jilgħabx Bremer
tiġi difiża average. Però Juventus ma naħsibx li ħajkunu contenders għal kampjonat, jiddispjaċini ngħid ġifieri, però għalkemm hemm potenzjal naħseb li t-tim huwa żbilanċjat, hemm ħafna options fl-attakk, però mbagħad hemm limitazzjonijiet kbar kemm fin-nofs u kemm fid-difiża. Qed nilagħbu b'sistema li mxi trendi, imnalla jkunu azzjonijiet individwali li waslu biex niskurjaw. U naħseb li Tudor għandu bżonn jagħmel homework, jirrealizza li b'żewġ plejers fin-nofs it-tim ħajbati u hemm bżonn li jbiddel is-sistema u jaqleb bit-tlieta fin-nofs biex jagħti iktar saħħa u iktar kopertura lid-difiża. Ma jistax jibqa' jilgħab dis-sistema, jekk irid jibqa' jilgħab bil-back three jista' jagħmel hekk, però jrid idaħħal plejer quddiem id-difiża biex ikun shield għat-tliet difensuri. Jien tal-opinjoni tiegħi ma nibqax nilgħab bil-back three. Kieku nilgħab berba wara. U jista' jilgħab 4-2-3-1 u jkollu l-Turam u l-Locatelli li huma twal quddiem id-difiża u jagħti aktar free row il-Yildiz li ovvjament huwa l-iktar plejer ta' potenzjal li għandhom Juventus. Però jibqa' jippersisti li l sistema naħseb li ħambatu. Qed niskurjaw ħafna, però tnaqalgħu ħafna. U ovvjament dak jurik it-tim mhuwiex bilanċjat. Ma nafx jekk forsi għandek xi kumment rigward Juventus qabel ma mbagħad insaqsi domanda li qed insemmu skemmi tattiċi lil Roberto. Ifimni Juventus dewri fondazzjoni u naqbel ma' Roberto li Tudor ma nistenni xi affarijiet eżorbitanti. Biss s'issa għandhom 10 punti minn 12 available. Ma jfissirx laqqas li ħajħdu l-lig, ma laqqas imbagħad li narmi l-Tudor daqshekk. Huwa mument transitorju, hemm element ta' stennija. Jiena lija element ta' stennija taw wirja kbira ta' stennija l-United. Kulħadd jafu kemm stennew il-Ferguson u kulħadd jaf x'ġab Ferguson ġa Manchester fuq sponda United u nieqaf hemm. Biss nemmen li Tudor nemmen li rid iktar sefim l-aħħam biex ikun coach tal-Juve u dan rendu. Karl, kif nista' bħal Napoli. Ma Napoli stess. Ħanikkommenta fuq dal-punt jekk ma jimpurtax. Yes. Jien ma naqbilx li għandek ikollok CV biex tkun coach ta' livell. Conte meta ġie mal-Juventus ma kellux CV ta' livell. Kull ma kien coach ja Serie B u kellu esperjenza qasira fis-Serie A mal-Atalanta. Però kien kapaċi jekk hu ġibi pjan li jilgħab bil-4-4 biex jagħmel juża u jieħu l-aħjar minn plejer li kien jismu Andrea Pirlo, plus li kellu 3 difensuri fuq skala mondjali, kien wise biżżejjed li qaleb bil-back three u Pirlo quddiem id-difiża. Alright. Coach tajjeb mhux għax ikun ikkoċja miljun klabb. Coach tajjeb jieħu l-aħjar mill-plejers li għandu. Nista' ngħidu ħaġa ma' Robbins dwar. Insejt ħaġa li Conte ma kienx Mr. No One. Alright. Conte kien Pern, Juventin, jaf l-ambjent, jaf Tudor x'inhu? Tudor x'inhu? Ma tħallax il-Tudor ma' Le, żomm waħda, Karl. Biex infakkarlek il-memorja. Tudor, meta inħatar coach ta' Juventus, kellu CV aħjar milli kellu Conte meta ġie mal-Juventus. Tinsiex li da ex-player ta' Juventus bħal Conte. Kien assistent ta' Pirlo meta Pirlo nħatar coach ta' Juventus, għamel sena assistenti għaw rebaħ Koppa Italja u Super Cup.
Ikkoċja l-Verona, ikkoċja l-Udinese Serie A u kkoċja l-Marseille fi Franza. Kien wieħed mit-top teams fi Franza. Conte meta ġie mal-Juventus, Arezzo, Atalanta, Bari u Siena. Ejdli min ikkoċja l-aħjar timijiet qabel ingħaqad mal-Juventus. Naħseb Tudor jien, mhux Conte. Imma tittara wkoll il-portata tal-persuna minnu. Iva. Jien inħobb il-qabbel, ma nafx ta' jien nagħmel il-paragun. Tudor ma ninsewx li Karl, dana kien ukoll difensur internazzjonali tal-Kroazja, apparti li jagħmel karriera ma' Juventus. Iva, le, ismawni, imma. Per eżempju, bir-rispett kollu, Gattuso, jiena għalija mhux plejer tal-futbol dak masqa. Imma xirnexxielu jitrasmetti, mhux taraw manka l-nazzjonal Taljan fil-fdaqqa waħda fil-fdaqqa waħda qed jirkupraw. Intom tinsew ħaġa naħseb li il-fattur tal-psikoloġija kull imkien da. Issa jekkux ix-xogħol, jekkux id-dar, jekkux f'kamp tal-futbol, u dak qed tinsewh. U għalija jiena nies kbar li jagħmlu repriet, pereżempju, jiena għazziżni kien dal-aħħar Mourinho, imma Mourinho jaħdem bil-psike għara x'kalli li nagħmel da. Le, Usmani. Tuħux għalija ma' Mourinho għamel perjodu, għarajt, meta kulħadd raħ, Mourinho spiċċa. Spiċċu. Essiva. Imma jafaħaddem moħħu ta' jafaħaddem moħħu Mourinho. Mourinho, wara li rabaħ il-Champions League mal-Inter, qabad in-niżla. Alright, il-psika tiegħu ħadmet meta kien mal-Porto u meta ġie mal-Inter u għamel perjodu maċ-Chelsea u mbagħad kulħadd raħ u spiċċa l-logħba tiegħu kulħadd raħ Mourinho. Spiċċa kemm spiċċa ma' Roberto ma rridux ninsew li da wassal lil-Roma għall-ewwel umur internazzjonali wara 60 sena. Jiena għalija wassalhom għal-tnejn. Hija tazza Ewropea. Tuan, jiena għalija wassalhom għal-tnejn Roma. Mela aħna ma telqolix fil-ment ġie il-bambin. Kien hemm il-ħolta tas-sena ta' wara, proset Karl. Jiena ismani, jiena tnejt, alright, Tudor. Karatterjalment huwa simili għal Conte għalfejn huwa fighter, huwa motivatur, alright. Però jiena inti biex tkun coach, biex tirnexxi bħala coach, ma tix biss ikollok il-karattru ta' fighter u tkun aggressiv u motivatur, inti kollok intelligenza tattika. Xi ħaġa li sissa, nitkellem sissa, Tudor ma jidhirx li għandu. Alright, għax inti u nalaqgħu fuq dal-punt, kif inti qed tara t-tim tiegħek ibati għax forsi labġiex lobiet kontra timijiet b'saħħithom u ovvjament kien hemm ħafna enerġija li ntilfet, kif tibqa' tinsisti tibqa' b'dik is-sistema u għandek striker ta' dak nitkellmu mhux winger, striker u titfa' wingback. Ġieħ il-bambin ta' biex tibqa' tilab bi 3-4-2-1. Barra minn hekk, bi 3-4-2-1 qed tinduna lil midfielder tibati. Kif tibqa' tinsisti u tilab dis-sistema? Coach tajjeb, pereżempju Conte, meta rrealizza li bitnej ma jistax jilgħab għax kellu l-Pirlo, kien intelligenti biżżejjed qaleb bit-tlieta. U mbagħad hemmhekk ħal aħjar minn Pirlo, minn Marquisio, minn Vidal, minn Pogba, minn Bonucci, minn Chiellini, minn Barzagli, minn kollha ħal aħjar minnhom. Dik turi l-intelligenza tattika ta' coach. Alright. Kon, daħlet aħbar sabiħ għat-torri ta' Pisa mela. Fil-fatt l-lejna grafika Karl. Jekk fil-fatt ukoll għamilna grafika illi l-Pisa ġabu droġa wa Napoli. Mela, għaliex kull ma tfadlilna 5 minuti u xtaqt illi wkoll kont se nitkellem fuq il-kampjonat Premier li kellna l-logħbiet ta' tmiem il-ġimgħa, imma xtaqt li nkompli nelabora fuq diskussjoni illi diġà qajjimna waqt il-video li għaddejt int Karl, imma darba xtaqt li wkoll forsi niddedikaw l-aħħar 5 minuti biex nitkellmu naqra fuqha anki matul dan il-programm. Il-prezzijiet ippermettuli ngħidha oxxeni
illi ħarġu għal Malta Olanda. Li jiena nidħol nara. Permettu li sekonda, sinjuri, li jiena nidħol jidħol li messaġġ bil-prezzijiet ta' Malta Olanda bil-rispett kollu lejn kulħadd qed nitkellem issa voldiri u nara l-biljett tal-enclosure qiegħed 100 euro u l-Millennium 75 euro. I mean vera li forsi l-ħajjoliet imma vera li forsi ġej avversarju tal-portata tal-Olanda ma fġieħ is-sewwa. Dawn huma l-prezzijiet li bjom tittattira n-nislej l-Istadium Nazzjonali. Roberto ħansma tiegħek ta' Karl rajni diġà fil-video ma ħalli forsi tiskimja xi ħaġa fil-qosor. Jina, ifimni. Ovvjament hija oxxinità kbira. U nuqqas ta' rispett u disrispett kbir lejn pubbliku Malti, right? U li ħanejda b'responsabilità jekk l-MFA għandha problemi finanzjarji u tagħmel it-telf għax żiedet il-payroll biex jidħlu jaħdmu hemmhekk ċertu nies, m'għandix għalfejn iġġib il-flus minn fuq dar in-nies sempliċiment għax ġejjin l-Olanda. Right. Dan huwa disrispett lejn pubbliku Malti kollu kemm hu. Right. U huwa abbuż, right, sistematiku ta' kif wieħed jipprova jġib il-flus lura. Right. Jiena mhux biex nikkritika tax dawn l-affarijiet ilhom isiru snin minn individwi differenti, però jien niftakar ħansemmi każ sempliċi. Meta kont nikkoċja, ovvjament biex ġibt il-liċenzja, għamilt il-korsijiet ġewwa t-Technical Center. Bħalma jagħmel kull coach ieħor. U dejjem kien iqum li dubju għalfejn pożizzjonijiet ma' timijiet nazzjonali kienu jingħataw handpicked minflok tinħareġ sejħa pubblika u min interessat japplika. Sfortunatament tul is-snin, f'perjodi partikolari biex ma nsemmix ismijiet, l-MFA saret klikka ta' nies. Right. Jekk inti ħabib ta' ċertu nies, ħatidħol, ħatimxi. Jekk m'intix ħabib ta' ċertu nies, inti ħatibqa' barra. Emarġinat. Right. Anke kif jingħataw ċertu karigi, anke fil-medja. Min josb fil-medja, pereżempju, qatt ma rajt jien vacancy għal direttur tal-komunikazzjoni mal-MFA, dejjem huma nies handpicked, normalment mill-President li jkun fil-kariga u daw jingħataw il-kariga u Alla jaf x'pakketti jingħataw good luck to them ta' ġifieri. Imma għalfejn din naqqas ta' trasparenza minn naħa tal-MFA. Għalfejn jekk għandha problemi għax għandha żieda fil-payroll li tiġġibhom minn fuq dar il-pubbliku Malti wawċi. Għalfejn dun ċaħdu nies li forsi m'għandhomx dħul finanzjarju, right, biex iħallsu dak l-ammonti tal-biljetti. Għalfejn. Flok għandna nagħmluha festa ta' futbol, festa l-pubbliku Malti wawċi. Ħanċaħdu nies li diġà jiffaċċjaw problemi biex ilaħqu mal-ħajja ta' kuljum. Right. U ħanċaħduhom mill-opportunità li jaraw tim ta' ċertu livell bħal huwa l-Olanda. Issa jiena ħansemmilkom. Karl, isma' din. Il-prezzijiet għal Italja, Norveġja, tistgħu issibuhom fuq is-sit tal-Federazzjoni Italjana li se tintlaf San Siro il-logħba deċiżiva suppost għal min se jgħaddi minn dak il-grupp. Biljett fit-Tribuna Rossa illi hija l-stand prinċipali tal-Stadium ta' Milan 105 euro għal Italja, Norveġja, logħba deċiżiva. Biljett fl-istess settur imma tal-livell inqas 90 euro.
Jiġifieri, u jibqu niżlin sa anki it-tfal 5 euro jew 35 euro. Karl, meta tara l-paragun ta' biljetti ta' prezzijiet, qed ngħidu Italja-Norveġja logħba deċiżiva għal kwalifikazzjoni għat-tazza tad-dinja fejn dawn se jaraw ċertu plers ta' karatura apparti l-istil Taljani. Mela, Ton, kieku qalbi ma missitnix, kieku minix missier, kieku ma konċ tifel ta' ħaddiem, kieku jiena kont ħanoħroġ dak il-video ta' 6 minuti tbiraħ. Le, u fil-fatt għalhekk tajtu lilek jien Karl, għax naf li. Ewwel nies nixtieq nirringrazzja lilek tal-opportunità nerġa' ngħidha. Nixtieq nirringrazzja lil dawk in-nies li mhux tal-li rawh, tal-li kkummentaw, tal-li kien hemm min ixxerjaħ, tal-li minbagħat li messaġġi privati kemm fuq WhatsApp kif ukoll fuq Messenger. Hija xi ħaġa ta' disgust ħalli naqgħod magħkom it-tnejn. Taf xi dispjaċini jien. Bħala missier it-tnejn tafuni intom għax aħna nitkellmu għax aħna parti minn aħna kollegi aħna ħbieb. X'ngħidlek Antonello tnejn? Ipprova ċertu ħin iddaħħalnix għalfejn. Tista' tgħidilhom il-ħbieb tagħna? Le, għax tkun impenjat Biex. bitfaqlu. Taf xi dispjaċini Antonello. Mela jien, Marti, u bħali għaw, missa ngħid eluf, imma għaw eluf, għaw miet oħrajn. Et namlu dal-isforz kollu. Et namlu dal-sagrifiċċju kollu. Mela bħali jien. Jinnot il-mosta. Tifel jitrenja tija jitrenja mal-ħibs, il-kbir. Ħan nitkellem fuq dak ta' mela dan għandu 4 darbit fil-ġimgħa training. It-tnejn mill-5 esquart sa' 6 u kwart. It-tlieta mill-4 u nofs sa' 5 u nofs. L-4 mill-5 esquart sa' 6 u kwart. Il-ħamis off imma l-mara tħobb tagħmlu xi ħaġa oħra. Il-ġimgħa l-istess mill-5 esquart sa' 6 u kwart. Is-sibt jorħat logħba. Li rrid ngħid jien għalfejn semmejthom daw. Għax jafta f'jgħid ipalla fil-vojt l-lejla. Mela dan huwa kollu ħin. Mela għandek sija u nofs training u għandek it-traffiku. Sija ġej u sija nsejjer. Mela jiena di minn ġurnata 24 sija lil dat tifel qed intih 3 sigħat u nofs minna. Jiġifieri qed intih kellek titkellem in terminu ta' fractions qed intih 1/6 ta' ġurnata. Meta llum ngħidu time is money. Apparti minn hekk, it-tifel tiegħi l-kbir tħalt fi spiża għax naf li għal-ġid tiegħu. Nibatu ġo skola tal-isports privata. U ngħidilkom, mhux se ngħidilkom x'daw affarijiet fatwali. Inħallaslu miżata per term 2750. Plus l-ikel ta' kuljum 15 euro. U xiex jien qed nagħmel dan kollu għal uniedi, imma mbagħad f'daqqa waħda jiġu s-sinjuri tal-MFA u dak għax għandu l-bużnannu u x'dak għax sabulu sinna minn tan-nanna u tfal tagħna l-art. U taf x'inhi l-ikbar weġa' li dis-sena qed nibdew nitkellemhom ċerti affarijiet għax Le, fimni, ħannu raċċar, ħalejlek, issa mbagħad li għandu jiġri da, għax hawnhekk malajr jgħidu lek tittokwit, imma l-omertad dejjaqni għax l-omertad du. U distana l-ħabs m'għamluhomx. Taf għalfejn għax m'għandhomx flus. All right. Distana l-ħabs m'għamluhomx għax m'għandhomx flus. Tal-mistħija biex ipoġġu 4 ċarlatanen fuq. Hemm ħafna xi tgħid fuq il-futbol Malti, u dan huwa oġġett kbir. Għalija l-ewwel wieħed
li jibni xie jisir futboler professjonista. U għaw lok biex jisir professjonista. Umbat jiġu jgħidulek 1% jirnexxu. Jien ibni taħt 10 sena bin-nutritionist miegħu. Umbat jiġu kis-sinjuri tal-ġlekkijiet. Għax dak għandha nanna kien ibillula il-konti ruġġieru. Skużawni, ma affarijiet tal-uġiedaw. U bekk il-bieraħ jiena u nirringrazzjak tal-li tajtni l-opportunità għamil dak il-video. Għax ma jistax ikunu sejrin hekk. Mela biex impaxxu ċerti nies, all right. Imma tfal tajnijilhom l-opportunità tal-ħabs. Le, m'għandniex flus għal dawn, m'għandniex flus, u tfal mhux importanti. Is this the way forward? Umbat jiġi l-lejla nisma' l-kollega tiegħi Roberto u anke inti tgħidu ċerti affarijiet. Ma tweġġax. Jew ma nweġġax jien nara dak it-tifel. Ngħid missieru paga minima. Fakkarni meta kont jien tifel jixtieq xi ħaġa u ma jistax jitielu missieru da għax ġew erba' għax ġej l-Olanda isu ġej Ġesu Kristu mis-sema jagħmlu logħba mit-Tewra. Karl. Jiena naħseb li hemm ħafna mistoqsijiet x'jiġu mwieġba mill-amministrazzjoni tal-MFA. U jiena nixtieq li wkoll forsi xi darba jkollna opportunità li nagħmlu intervista ma' xi ħadd minnhom hawnhekk ħanħu naqra spunti bħala anki l-editor ta' din il-paġna. Aħna ovvjament qegħdin nitkellmu good faith għaliex ovvjament aħna nixtiequ illi Antonello. il-futbol Malti jimxi l-qudiem. Ħanejt ħaġa u naqafaw fuq dal-argument għax ma rridx xi ħadd jinterpretani ħażin. Biex nkunu ċari, Volniri. Kull organizzazzjoni fil-pajjiż li għandha ċertu weight bħal partiti politiċi, għarajt mhux biex nidħol fil-politika s-seta. Għarajt, u l-MFA hija fuq l-istess livell għax tirrappreżenta il-poplu Malti u għawġi mill-aspett ta' futbol. Fejn tidħol l-arroganza, hemmhekk inkunu missejna l-qiegħ. Right? Hemmhekk inkunu missejna l-qiegħ. U jien bniedem jew individwi li jinsew minn fejn telqu għax qegħdin fuq bil-qiegħda fuq ċertu siġġijiet, dik ma naċċettaħħa qatt. Jiddispjaċini, int minn int u int ġismek, int m'għandek qatt tinsa minn fejn tlaqt. Eżatt. All right? Fil-fatt tal-hekk għamiltu jiena Roberto. Ismani Karl, dik m'għandek tinsija qatt u jien kull rispett lejn kulħadd ma naċċetta qatt li għaqda bħall-MFA tispiċċa hijacked minn klikka. U di mhux qed nirreferi għal issa biss ta' ilha sninek. Ilha snin. U t-tort nagħtih lill-klabs li ħabba raġunijiet li jafu huma dawn l-affarijiet jaċċettawhom. Right, jaċċettawhom. Kieku kelli nitkellem jien fuq xrajt u xi smajt kemm dom fil-futbol Malti, ħol xarek u ġib iż-żejt. Right, interessi personali. Kullimkien imma daw ta' Roberto. Iva le, kullimkien. Interessi personali kemm trid. All right, u affarijiet oħra. Kif nistgħu il-futbol Malti jieħu r-ruħ? Kull rispett ta' ħansemmi xi ħaġa fuq coaching u nieqafaw. Mela. Daħħalna il-UEFA Pro course ġo Malta. Għamilniha li biex coach jikcoachja Premier level jgħid ikollu il-UEFA Pro. Tajjeb, proset. Il-ħaqna livelli internazzjonali. Għabdu l-lista tat-timiet tal-Premier. U jgħiduli kemm hemm coaches Maltin jikcoachjaw fil-Premier. Għabdu l-lista tal-coaches li jikcoachjaw it-timiet nazzjonali ta' Malta. U jgħiduli kemm hemm coaches Maltin jiffurmaw parti mill-istaff tekniku tan-Nazzjonal ta' Malta.
u waħed tkun taslu għal-konklużjoni. Alright. Mela, grazzi ħankompli punt tanto. Karl, ħajkonna nagħlqu fil-qosor għax il-ħin skada. U Kemm nalaq dal-punt, aħna qed nagħmlu hekk. Għaliex għal-qalbna finalment hemm il-futbol nixtiequ li aħna l-Maltin u nemmen li jekk jingħatu każ ċerti affarijiet u l-affarijiet isiru sura, nemmen li hemm fejn imirħu għax materjalaw, għax is-sabiħa sa' 16 sena dawn nibqgħu nġibu mal-barranin, u mbagħad ma' 16 sena puppum naqbdu l-abbiss. Biss iridu nemmnu qed isiru ħafna investimenti u imma mhux sew li mbagħad min jinvesti u minn mod kapriċċjuż għall-glorja personali tiegħu jew xi ħaġa oħra, fimt? Dal qed nagħmlu aħna ċerti ġenituri b'tant sagrifiċċju u determinazzjoni jiġi mormi. U jalla, orajt, il-futbol jerġa' jingħata lil kulħadd. Di anke xiġifieri tieħu tifel John Esser, illum tifel John Esser taf kemm jiswik. Għandek xi 500 affiljazzjoni. Għandek il-ġiri to and fro mewwel tal-karozza u hekk. Isiru xi ġissafrit li ta' fis-sena, għandek mal-2000 euro jekk tridu jitilu l-ommu l-missier ukoll. Ġifieri, jaħassa nerġgħu nagħtuh il-fqir il-futbol. Kien sabiħ tant. Kienet xi ħaġa tal-qalb. Neżżajnieh mid-dinja ta' tiegħu il-futbol, flus biss sar ukoll. U bekk imweġġajin, u bekk inħoss. Jiena, ġas kemm għaddi dal-kumment. Meta għamil dak il-kumment jiena, għamiltu. Waqt li Marti u ibni Luigi, il-kbir, kienu qegħdin Liverpool, jaraw Liverpool Everton. Għamiltu ta' falfej, għax jien jinteressani, mhux għax jien nistaħat ma jistax niġi għala bibi, u għalhekk naqbel ħafna mal-punta Roberto, u jalla l-appell tagħna ma jaqax u id-nej torox. Jew tmur tara Malta San Marino tibki ta' ma jiena l-Malta Nord narom kull logħba. U hemm bżonn jaġġeġi das-sistema ta' block ticket. Qed tifhimni? Hemm bżonn terġa' tiġi dik is-sistema. Niftakar jien ikun hemm lejt, orajt, u tiġbed il-kulħadd. Mhux ċert talob xejn u mbagħad ta' Malta Olanda u għoljien ħanilikom għalfejn. Għax hemm dima kbira mill-Olandiżi. U din imweġġajin lill-ħmar tagħna u nirkbu wara. Mela, grazzi Roberto, grazzi Karl tal-interventi tagħkom fil-programm tal-lejla, grazzi kbira tmur ukoll l-sponsors tagħna illi issa wkoll qegħdin tarawhom hawnhekk importanti li tużaw is-servizzi ta' dawn l-sponsors għaliex indirettament tkunu qegħdin tgħinu l-Kamra Sportiva wkoll tkompli tagħmel diversi programmi li qegħdin nagħmlu minn ħin għal ieħor. Grazzi wkoll lil Joseph illi għalkemm mhux qed jismana intervjena wkoll matul dan il-programm minn ġewwa Siren Stadium. Infakrukom ukoll li dan il-programm madwar sija oħra jkun disponibbli fuq il-YouTube channel tagħna fejn hemmhekk issibu il-programmazzjoni kollha li qegħdin nagħmlu anke wkoll l-arkivju tal-programmi kollha tal-Kamra Sportiva mill-2020 il-qudiem. L-appuntamenti tagħna għal-ġimgħa d-dieħla għada f'nofsinhar minħabba l-fatt li f'nofs il-ġimgħa ser ikollna programm tal-Malta Premier League. Ser ikolna program speċjali mis-sensiela it-bassir fejn fih jiena u Karl ħankun qegħdin ngħaddulkom naqa' preview tal-logħbiet ta' nofs il-ġimgħa. Filgħaxija mbagħad tisimgħu minn għandi mill-istadium ta' Tommy Bezzina f'Kordin fejn ser nkun qiegħed ngħaddilkom aġġornamenti fit-tmiem il-logħbiet Marsa Xlockham u Spartans u l-logħba bejn Tarxi Rainbows u Hibernians. L-erba jekk ma jinqala xejn wara l-logħba Slima Wanderers Gżira United, Karl ser jibgħatilna rendikont qasir fuq dik il-logħba u mbagħad il-ħamis fil-8:30 jiena Karl u Roberto nirritornaw bil-programm It-Bassir fejn id-darba nkun qed ntukom aġġornamenti marbuta mal-futbol lokali kif ukoll internazzjonali. U mbagħad fit-tmiem il-ġimgħa naraw naqalima l-ob ser nkunu nistgħu ntukom l-aġġornamenti tagħhom mill-stadiums jew le. Żgur illi għall-logħba Ħamrun Hibernians jien ser nkun nista' ntikom aġġornament live minn ġewwa ta' Qali.
Għalissa niqaf hawnhekk, infakkarkom illi iżjed tard illum se noħorġu r-riżultati tal-MHR2 tal-ewwel ġurnata kif ukoll jekk kien hemm xi lob tal-miners intellaw ir-riżultati ukoll. Sakemm nerġgħu niltaqgħu għada f'nofsinhar bil-programm Id-Bassir, Antonello Bela dikom il-kumplament tas-serata tajba, grazzi tal-li segwejtuna, il-lejl tajjeb u ħudu ħsieb.